Il-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca rċiviet rikonoxximent internazzjonali għax-xogħol bla qiegħda min-naħa tal-President sabiex tippromuovi u tagħti vuċi lil dawk li l-aktar għandhom bżonn. F'ċerimonja li saret it-tnejn filgħaxija fil-Palazz ta' Verdala, l-President Coleiro Preca kienet ippremjata waqt it-13 edizzjoni tal-Premju Margutta La Via delle Arti. Il-premju mogħti lill-President u mis-sezzjoni Empowerment. Fid-diskors tagħha l-President Coleiro Preca qalet li tinsab onorata b'dan ir-rikonoxximent. Ifaħret l-impenn tan-nisa fir-reġjun Euro-Mediterranju li qed jaħdmu biex jagħtu vuċi lil nisa u bniet fid-djar u fil-komunitajiet. Il-premju jingħata mill-organizzazzjoni Business and Professional Women. Il-President faħret l-inizjattiva ta' BPW Malta li ta' kull sena fil-Jum Internazzjonali tal-Mara tlaqqa numru ta' bniet u tfajliet ma' nisa li kisbu suċċess f'diversi setturi. Dawn ikellmuhom u jħeġġuhom jemmnu fihom infushom u fil-potenzjal tagħhom. Il-President saħqet ukoll dwar l-importanza li jsaħħu r-rabtiet bejn il-pajjiżi għaliex in-nisa huma mexxejja fil-komunitajiet rispettivi tagħhom u dan jiżgura li tinbena kultura ta' paċi pożittiva fir-reġjun Euro-Mediterranju. Din hi r-responsabilità tagħna bħala nisa li nsaħħu tfajliet tagħna biex isiru l-attivisti tal-lum u l-mexxejja ta' għada, temmet il-President Coleiro Preca.